8 ijiem qabel il-budget għas-sena li ġejja l-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana ħabbar li l-ikbar benefiċjarji se jkunu l-familji u n-negozji. Qal li d-deficit mistenni jonqos minn 3.3% din is-sena għal 2.8% is-sena d-dieħla grazzi għad-dħul mit-taxxa ta' dħul li kompla jiżdied minkejja tax cut ta' madwar 140 miljun euro li daħlet fis-seħħ din is-sena. Attribuxxa dan għażieda fl-infurzar u l-ġbir tat-taxxi. Il-Ministru qal li għal darb'oħra l-pensjonijiet se jiżdiedu lil hinn mill-kola li mistennija tiżdied binqas minn 5 euro. Saħaq li l-akbar priorità tal-pajjiż għas snin li ġejjin se jkun is-settur tas-saħħa. F'dan ir-rigward semma li din is-sena l-Gvern investa mal-15 miljun euro biex bosta operazzjonijiet isiru fl-isptarijiet privati. Għalli grazzi għal din il-miżura qed jaqtaw l-listi ta' stennija iżda wissa bi sfidi marbuta mal-fatt li n-nies qed jgħixu aktar u żidiet fil-prezzijiet tal-mediċini. Aktar ministeru li jassorbi żidiet f'dak li jkunu spiża tal-Gvern huwa l-Ministeru tas-Saħħa. Dan kollu qed naraw li għas snin li ġejjin speċjalment fil-qasam tal-onkoloġija dil-ispiża se tkun qiegħda tiżdied b'ritmu sostanzjali, nkunu qed naraw li bejn wieħed u ieħor qisu l-ispiża li wieħed irid jalloka minn sena l-oħra tkun qed tiżdied madwar 70 għal 80 miljun euro. Mistoqsi dwar proposti ekonomiċi tal-Oppożizzjoni fosthom tnaqqis fit-taxxa korporattiva, l-Ministru Caruana qal li flimkien dawn jiswew ma' 600 miljun euro. Wissa li dawn il-miżuri ma jistgħux jiġu adottati mingħajr żidiet fit-taxxi jew żieda fid-deficit. Dwar il-proposti għal trasport tal-massa bħalma hu l-metro jew it-tram, Caruana wissa li dawn iridu jkunu konsidrati b'kawtela kbira minħabba l-ispiża għolja u r-riskju finanzjarju. Dwar l-inflazzjoni qal li fil-biċċa l-kbira tagħha hija importata minn barra u li Malta tinsab taħt il-medja tal-Unjoni Ewropea. Semma li lil mill-mekkaniżmu tal-għolji tal-ħajja, il-Gvern qed joħroġ mal-50 miljun euro fis-sena f'mekkaniżmu addizzjonali biex jikkumpensa lil familji bi dħul baxx u medju.